Il-kantanta Maltija tal-opera klassika Amy Marie Borch ħallit impressjoni mill-aqwa waqt prova li kellha fil-kompetizzjoni rinomata Britain's Got Talent. Leħen iż-żagħżugħa ta' 16-il sena iktar kmieni dalgħodu dar mal-midja soċjali kollha u l-video tal-prova tagħha f'inqas minn 24 siegħa rawh il fuq minn 900,000 persuna fuq YouTube. F'intervista ma' One News, Amy tkellmet dwar l-emozzjonijiet li ħasset u tkanta. Din l-esperjenza ta' Britain's Got Talent kienet esperjenza bellezza ħafna. Qatt ma stennejt dak ir-rispons kollha, qatt ma stennejt l-standing ovation mill-Palladium kollha u mill-ġurija wkoll u ma stennejx dawk il-kummenti kollha mingħand il-ġurija. Laqqas kienet esperjenza sabiħa ħafna. Il-ġurija għal waqt il-prestazzjoni mill-aqwa tagħha kienet tinkludi wkoll il Simon Cowell, magħruf għall kritika ħarxa tiegħu. Madankollu Amy rnexxiela timpressjona lilu wkoll tant li qam ċabċpilha u saħansitra ma rridx jemmen li hi vera kienet qiegħda tkanta. Huwa ddeskriva l-prova tagħha bħala waħda glorjuża. And you genuinely filled the room. It was glorious, Amy. Amy tkellmet dwar il-kanzunetta li għażlet għall-prova tagħha u l-aspirazzjonijiet tagħha għall-futur. Għal din l-audition ta' Britain's Got Talent jien għażilt Nella Fantasija ta' Ennio Morricone. Għażilta xi diska magħrufa ħafna. Fattikant fek kważi jafa kulħadd diska bit-talent diska sabiħ ħafna. Fil-futur nixtieq inkompli nkanta l-opri u nkompli nistudja il-fotografija wkoll u kif ukoll forsi mmur nistudja barra minn Malta. Issa li Amy għaddiet għall-fażi li jmiss ta' din il-kompetizzjoni jeser tkun qed tħabbata ma' aktar kompetituri f'fażi aktar diffiċli. Madankollu xejn m'għandu jtellef it-talent u d-dedikazzjoni ta' din il-kantanta Maltija.